Il-Wirja Dominikani fil-Palazz Home and Temple hija essenzjalment storja ta' ħafna Maltin, ħafna familji Maltin illi jgħixu fil-perjodu tat-tieni gwerra dinjija. Wara attakk qawwi mill-għadu fi żmien it-tieni gwerra dinjija, il-komunità Dominikana tal-Birgu spiċċat bla konvent u bla knisja. Għal madwar 20 sena kellhom bżonn refuġju fejn setgħu jgħixu u jgħalmu u għamlu użu mill-Palazz tal-Inkwiżitur. Wirja li Heritage Malta fetħet f'Awwissu tfakkar ir-rabta speċjali bejn id-Dominikani u l-Palazz tal-Inkwiżitur. Din essenzjalment bdiet għaliex f'Jannar tal-1941 il-żona kollha tal-Kottonera sfat bombardamenti ħorox u prattikament il-komunità Dominikana spiċċat mingħajr kunvent u mingħajr knisja. U allura dawn provaw isibu rimedju sabiex setgħu jibqgħu fost il-komunità tal-Birgu u propju jkollhom dar u knisja temporanja. Sabu fil-Palazz tal-Inkwiżitur din id-dar u knisja temporanja u infatti bdew jgħixu, bdew joqogħdu hawnhekk u ssir il-liturġija mill-palazz propju bejn l-1942 sakemm reġgħu lestew il-kunvent u l-knisja tagħhom tista' tgħid fl-1960. U allura din il-wirja tfakkar permezz ta' memorji ta' ħafna nies illi propju għexu dan il-perjodu dan iż-żmien li fih l-Ordni Dominikana għexet propju ġewwa l-Palazz tal-Inkwiżitur. Aħna xtaqna illi prattikament din tkun l-istorja tal-komunità nnifisha, mhux li aħna il-mużew qegħdin nirrakkontaw l-istorja, ma n-nies infushom qegħdin jirrakkontawha u dan għamilnieh permezz ta' ħafna intervisti li għamilna ma' nies li fortunatament għadhom ħajjin u għexu propju dak iż-żmien. U dan għalina kien importanti, l-ewwel nett għaliex ovvjament hija ġlieda kontra l-ħin. Illum ħafna minn dawn in-nies huma kbar fl-età u allura dan kien proġett importanti għalina għaliex iddokumentajna ħafna mill-memorji. Imma lil minn da kollu permezz ta' dawn ir-rakkonti inkabbarna fil-komunità tal-Birgu fosthom mal-ġirien tagħna letteralment sens ikbar ta' ownership tal-Palazz tal-Inkwiżitur. Ġifieri anke huma jħossuhom fortunati li kontribwew ftit minn din l-istorja kbira li għandu dan il-palazz. U allura din hija wirja li lilna ittina l-opportunità li naħdmu fil-qrib mal-komunità li qiegħda imdawra mal-palazz innifsu. Il-wirja tagħmel parti mill-wirja permanenti tal-Palazz tal-Inkwiżitur u għandha miftuħa sa 8 ta' Jannar. Il-Palazz tal-Inkwiżitur jiftaħ mit-3 sal-ħadd bejn id-9 u l-4:30. Il-mużew jagħlaq fil-5:15. U ovvjament hija wirja żgħira minn ħafna aktar affarijiet li wieħed jista' jara u japprezza ġewwa l-Palazz tal-Inkwiżitur.